għanna naddu mill-ewwel mis-sident tagħna, Sur Andrew Zammit, insalmule. Good afternoon, kif intom? Kif inti, good afternoon. Jien alright, jien alright, lejja taw alright, kumpanija tajba, bla dubju. Tajjeb. Andrew qiegħed magħna f'isem il-Hospice, naf li għandna xi filmat ma nafx kif se nruħ proprju fl-introduzzjoni tagħna. Fil-fatt nistgħu nibdew bil-filmat ta' Sunflower Campaign. U mbagħad ħallu f'idejn Andrew biex jgħidilna x'inhi din is-Sunflower Campaign. Naraw il-filmat flimkien. Din is-sena għandna bżonn l-għajnuna tiegħek aktar minn qatt qabel. Hospice Malta tipprovdi kura palliattiva bl-aħlas għal aktar minn 1300 familja. Iżda biex nagħmlu dan, għandna bżonn l-għajnuna tiegħek. Din is-sena, agħti s-sosten tiegħek lis-Sunflower Campaign billi tagħmel donazzjoni online fuq hospicemalta.org jew billi tibgħat lura s-self-addressed envelope li ser tkun qed tirċievi d-dar. Hospice Malta. Kura, kompassjoni, dinjità. Andrew, se nibda mill-ewwel billi nsaqsik isma' x'tagħmel il-Hospice Malta, naf illi tant tagħmlu xogħol siewi fil-komunità li probabbli teħdinna l-ħin kollu li għandna. Kemm għandek hemm mhux ikollok bżonn pott oħra. Le, ara, biex inti daqsxejn ta' introduzzjoni u forsi nolqot ftit aspetti minn dak li tagħmel Hospice, Hospice tipprovdi kura fil-komunità għal aktar minn 1300 pazjent kif qal il-promo ftit ilu. Issa il-kura li nipprovdu hija varjata. Il-logo tagħna huwa Sunflower, huwa Sunflower għal raġuni. Il-pazjent insomma fiċ-ċentru da kollu l-namlu l-petal id-dur mal-fjura jirrapprezenta d-disciplini kollha li Hospice għandu feħdanu. Ġifieri qed nitkellmu fuq tobba, nitkellmu fuq nurses, fizjoterapisti u tkompli hemm l-istat twila ħafna ta' nies. U mingħajr dawn in-nies fil-verità s-servizzju ma kunux nistgħu intuhom. Dejjem nippruvaw inżommu l-pazjent f'daru kemm jista' jkun. Allura dak is-servizz kemm jista' jkun neħduh fid-dar ta' dak li jkun biex inżommuh kemm jista' jkun komdu. Is-servizzju naturalment jingħataw ukoll kollha b'xejn. U hawnhekk tibda l-issue partikolarment f'din is-sena li kellna sena daqsxejn diffikultuża mhux ħażin b'dan kollu li għaddej bħalissa. Il-fondi, l-ammont ta' donazzjonijiet, l-introjtu ta' Hospice naqas ħafna. U għal daqstant għamilna nidejna din il-Sunflower Campaign din is-sena għal darba oħra biex nitolbu l-pubbliku Malti u għawċi itina daqqa tit. Dik hija l-fulkru ta' kollox illi nitolbu bil-ġenerosità tal-poplu Malti u għawċi biex inkomplu għaddejn biex xogħol tagħna. Ultimately wkoll għandna proġett kbir ġej fiftit ta' snin oħra, bdejna x-xogħol fuq diġà li bih u tramita dal-proġett se nkunu qed nirdoppjaw in-numru ta' pazjenti li nilħqu madwar sentejn oħra suppost għandu jkun less sentejn tliet snin xi ħaġa hekk. Ovvjament jiddependi minn l-aspett finanzjarju. Andrew, semmejta inti li l-fatt tal-pandemija affettwakom b'mod finanzjarju forsi. Dażgur. Però b'mod li lin fil-finanzi, il-pazjenti. Kelkom forsi anke tbidlu xi rutina minħabba s-sitwazzjoni? Kellna nbidlu kollox fil-verità. Ara, parti mill-servizz li nagħtu nsejt insemmih l-ewwel huwa l-equipment loans, jiġifieri nagħtu equipment partikolari speċjalizzat affarijiet li dak li jkun ma jkollux id-dar, affarijiet bħal hoist pereżempju li jgħin il-pazzjent jidħol fil-banju jew fix-xawer, affarijiet basic sec. Però dak li kun taf ikun telef naqra saqajh jew inkella saqajh ma jkunux għadhom jaħdmu kif suppost, taf ikollu bżonn lajnuna. Dak l-equipment ma jkollux kulħadd allura mbagħad nisluq aħna u nagħtu l-għon ta' dak l-equipment. Bħalissa partikolarment b'dak li għaddej bħalissa qegħdin naċċettaw persuna waħda biss kuljum biex nillimitjaw il-kuntatt. Aħna titqis li qegħdin 40 ruħ jaħdmu hemmhekk u minn dawk l-40 ruħ jerġa' titnaqqas meta tikkonsidra li hemm minnu administration, staff u management, eċetera. Firi il-care team huwa relattivament żgħir biex toħseb 1300 ruħ. Allura meta nitkellmu mal-leaders tal-care team dejjem jgħidulna precautions. Noqdu attenti li ma jgħidu. Kura palliattiva u x'għal. Qed nitkellem anke għat-tim tagħna stess li noqdu attenti li l-membri tat-tim tagħna ma jimirdux. Biex inkunu nistgħu nkomplu naqdu lill-pazjent, issa biex inkomplu fuq dak li kien qed tistaqsi Mireille, maġġoranza tas-servizzi kellhom jiswiċċjaw online. Jiġri qed nużaw affarijiet bħal Skype, Zoom, Teams, eċetera, biex nikkomunikaw mal-pazjenti on a weekly basis u jiġili anke on a daily basis biex inżommu f'kuntatt u naġġustaw dak li jkun hemm bżonn taġġusta ġili anke mediċini. Naħdmu jitfit ma' tim tal-isptar u jekk ikun hemm bżonn li tabib jara lil dak il-pazjent via Zoom u jitħaddet dak li jkun il-sintomi li forsi jkollu jistgħu jkun jaġġusta il-mediċini skont il-bżonnijiet ta' dak il-pazjent. Ġifieri aħna kellna naġġustaw litteralment kollox, l-equipment loans naqsu għal waħda kuljum, it-tobba spiċċaw fuq iż-żum, in-nurses l-istess, il-psikoloġisti l-istess. Nagħmlu li nistgħu. Dejjem bħalhekk prekawzjoni ħabba trasmissjoni, speċjalment ma' nies vulnerabbli li diġà qegħdin fil-kura palliattiva. Il-qatt il-mosmar fuq rasu infatti għaliex apparti li n-nies li naħdu ħsieb aħna t-tendenza li għandhom ċertu età, apparti dik, dawn huma immunocompromised.
ġifieri qegħdin ngħidu l-immune system tagħhom hija ferm inqas minn ta' bniedem b'saħħtu. Għaliex qed jieħdu trattamenti bħal mhumma l-kimo, radioterapija, eċċetera. Ġifieri dan iktar importanti li noqogħdu attenti b'infection control u infection control precautions se ngħidu hemmhekk. Fil-fatt għandna intervista sajra ma' waħda min-nurses u xejn. Li nixtieq li nirruha biex bekk napprezzaw iktar ix-xogħol ta' dawn in-nies li qed joffru din il-kura dan is-support minar ħlas u għandhom bżonn is-support tagħna u tat-telespettaturi tagħna. Qed naraw din intervista flimkien. Jiena naħseb bħal kwalunkwe organizzazzjoni fid-dinja tista' tgħid minħabba il-COVID-19 kellhom jagħmlu xi adjustment, xi arranġamenti biex is-servizz jibqa' xorta jingħata. Sfortunatament anke l-hospice kellu jirranġa xerti affarijiet biex xorta jwassal is-servizz kif kien jingħata qabel tajjeb u issa f'dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli wkoll sar għadu jingħata wkoll. Finalment nista' ngħid li wara dawn iċ-changes kollha li l-hospice kellu jaġġastja s-sitwazzjoni li qiegħed fiha, inħoss li xorta għadu joffri s-servizz ta' kif kien jagħtih qabel. B'mod differenti imma minn meta għax ovvjament jiena meta nkellem il-pazjent u l-familja ħansaqsihom kif qed iħossukom jekk qed tħossux li l-hospice qed jgħinkom f'dal-mument, dejjem sibt risposti pożittivi. Il-pazjenti u l-familji japprezzaw li aħna l-hospice qed inżommu niprotegġu l-pazjenti kemm jista' jkun u jifhmu ċ-challenges li aħna bħalissa dejjem minnu. Il-pazjent qed jingħata numri tat-telefons fejn għandu jirrikorri għall-għajnuna, aħna ma rridux ninsew li apparti li jingħata n-numru tan-nurse bħal tiegħi tax-xogħol għaw l-uffiċju u koll għanna servizz ieħor dik li ngħidulu l-on-call service. Fejn meta jiena nieqaf xogħol jew il-hospice jagħlaq fl-erba' nofs, ħaj jidħol da servizz tal-on-call fejn pazjent iċempel fuq mobile u għandu sal 10 nofs ta' filgħaxija fejn jista' jċempel u jsib għajnuna. Jiġifieri il-pazjent u l-familja moħħhom mistrieħ li jekk inqalalhom xi ħaġa anke tard fil-għaxija ħajsibu l-għajnuna tal-hospice ukoll. Grazie ta' dik l-intervista. U intom mhux biss tgħinu biss il-pazjenti, ma tgħinu wkoll il-familja tagħhom. Fil-fatt meta kont qed nitkellmu anki kont qegħdin naraw filmati u riċerki u hekk, għandkom psychologists jekk nisejjer żballu x'hekk li tgħinu wkoll il-familja in ġenerali, speċjalment it-tfal ta' nies li forsi għandhom qegħdin f'kura palliattiva. Għandna diversi psychologists, mhux persuna waħda biss infatti, u meta tkun għaddej minn kura palliattiva, kura palliattiva id-definizzjoni tagħha hija improvement of quality of life. Tajjeb. Issa jekk bniedem għaddej minn marda kronika serja bħal mill-kanċer jew bħal xi marda tal-qalb għax li x'anka f'dak is-settur nidħlu, it-tendenza hi li l-familja jiġu affettwat ukoll. Kemm sempliċi mod loġistiku ikollhom bżonn assistenza biex jieħdu dak li jkun l-isptar. Ġifieri b'mod sempliċi jekk. Kif ukoll mill-lat psikoloġiku għaliex ovvjament hija diffiċli li tara rabatek għaddejn minn dik il-problema. Qed issemmi l-aspett psikoloġiku dħalna wkoll ferja estendejna tikkażajra servizz issa minħabba din il-pandemija li għaddejna. Ġifieri mill-ġimgħa li għaddiet law, meta bdejna naraw sfortunatament in-numru ta' nies li qed imutu minħabba COVID-19 estendejna s-servizz biex nofru dak is-servizz lill-familjari ta' min sfortunatament ġinies bil-COVID-19 bħalissa 45 vittma l-aħħar informazzjoni li għandi jiena tajjeb. Numru minnhom ġew referuti għall-hospice u qegħdin nagħtuhom assistenza psikoloġika bereavement matul il-ġurnata wkoll. Inħeġġeġ jekk hemm xi pazjenti jew familjari ta' pazjenti li għaddejjin minna din il-biċċa xogħol u għaddew minn din it-trawma li ma jiddejqu xejn iċemplu u ntuhom iżjed assistenza minn hemmhekk bla dubju. U naf li tofluha minn qalbkom għaliex ġilli ltqajt ma' nies anke qraba tiegħi li kellhom bżonn l-assistenza u vera jingħataw b'xejn. Imma li tiltaqa' ma' titbatija kuljum? Tiħdu gostek, hemm stejjer umani li forsi għanqlukom xi rikonoxximent li forsi tawkom jew. Ara, li tintaqa' ma' tbatija mhix sabiħa qatt, però jibsu ħafna partikolarment għall-kerti.
ġifiri, jina fil-kastija jgħat minn l-lata amministrativa minn l-lata l-management, ġifiri bħala pazjenti ma tantx kollox naqsam, jiena personal, però nirċievu rikonoxximent bħal dak il-li qed naraw bħalissem hekk illi itellaħ nassem. Sempliċi kartolina. Sempliċi ġiri anke bukket fjuri b'karta żgħira b'thank you fuqha, laqqas messaġġ f'dan il-każ kien hemm persuna partikolari li ħadni naħsib il-papa u kidbet sbieħ, kidmet kliem sabiħ ħafna fil-konfront tal-nurses illi ħadu ħsib lill-papa tagħha. Ġifieri dawn affarijiet bla dubju ta' xejn jagħmlu dak kollu li jagħmel il-care team tagħna worth it fl-aħħar. Ma tkunux qegħdin tistennewha, però kemm hu sabiħ meta xi ħadd jgħidlek grazzi. Ħafna. L-isbaħ ħaġa fid-dinja fil-fidita, għaliex għax l-apprezzament huwa xi ħaġa apprezzabbli. Sabiħ ħa dejjem. Speċjalment fi żmien il-pandemija fejn kulħadd għandu anzjetà jew problemi eċetera, waħseb wara meta fil-każ tagħku qegħdin tiddiljaw ma' stejjer diffiċli dik il-grazzi tgħinkom, naħseb tgħinkom tiċċarġjaw speċjalment il-care team u tim kollu biex tkunu tistgħu tkompli taħdmu. Importanti ħafna l-care team partikolarment. Apprezzament huwa dejjem important, mhux biss li tmur ix-xogħol u tuħu l-paga tiegħek imma li xi ħadd japprezza dak li qed tagħmel inti fix-xogħol tiegħek huwa importanti ħafna. Grazzi mill-qalb lil Andrew, grazzi tal-li ġejt hawnhekk taqsam magħna ftit minn dawn l-esperjenzi. Aħna minn hawnhekk ammorru għal waqfa qasira ta' riklami, bqgħu hemmhekk, bqgħu segwu l-programm #kikkra te.